Il-firxa tal-pandemija fix-xtutna tkompli tħalli aktar vittmi dan hekk kif tul ix-xahar ta' Diċembru s'issa tilfu ħajjithom 73 persuna kawża tal-COVID-19 tlieta aktar meta ċ-ċifri ġew mqabbla mal-istess żmien tax-xahar ta' Novembru, xahar rekord fejn jitlu mwiet s'issa marbuta mal-pandemija f'pajjiżna illi ħalla wara 75 vittma. Dan kollu wara li l-Ministeru għas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook ħabbar illi fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom 4 persuni oħra, 4 nisa. Fl-ewwel każ mara ta' 74 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-2 ta' Diċembru u tilfet ħajjitha f'jum il-miliet fl-isptar Mater Dei. Fit-tieni każ anzjana ta' 80 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal virus fi 17 ta' Diċembru u mietet is-Sibt fl-isptar St. Thomas. Fit-tielet każ mara ta' 89 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-12 ta' Diċembru tilfet ħajjitha s-Sibt fl-isptar Mater Dei. Fil-waqt li mara ta' 86 sena li kienet ikkonfermata pożittiva il-ġimgħa 25 ta' Diċembru mietet kmieni il-ħadd filgħodu. Dan fil-waqt li tħabbar ukoll li bejn is-Sibt u l-Ħadd ġie rreġistrat 84 każ ġdid sabiex bekk il-każi totali minn Marzu l-hawn jammontaw għal 12,325. Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 118 u għaldaqstant l-ammont totali ta' persuni mfejqa mill-COVID-19 f'pajjiżna jammontaw għal 10,668. Dan ifisser li meta jiġi kalkulat kemm fiequ persuni flimkien mal-vittmi il-każi attivi jammontaw għal 1,447. Intant mill-129 każ ġdid imħabbar tul il-jum tas-Sibt 33 kienu qraba ta' persuni reġistrati pożittivi preċedentement. 15 każ minn fuq il-post tax-xogħol, 16 każ li kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi u 10 oħra minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 55 persuna ma jafux minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus tal-COVID-19.